Sejn il-Komuni l-għakum għal-programm jħor l-emmi pi għint. Issa jenna għal-numru ta' ġimgħat nisimgħu xinu għaddej fil-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq dominati minn affarijiet tal-biki. Li bdew fit-Tunezija, nfirixxu għall-Eġittu, nfirixxu għall-Libja, Sirja. Affarijiet li qed jisimgħu wkoll fl-Unjoni Ewropea, fil-Parlament Ewropew. Huwa dan is-suġġett li llum xtaqt niddiskuti mal-Ewroparlamentari Laburista Malti l-Professur Edward Cicuna. Nsellim lek, profs, u nilqek magħna għall-programm. Nsellim lek, Franz, u nsellim it-telespettaturi kollha tal-programm tagħna. Fl-introduzzjoni tiegħi jirreferi tal-kol dal-avvenimenti tal-biki fl-opinjoni tiegħi tkissir ta' pajjiżi. X'wassal għal din is-sitwazzjoni, profs? Però s'intendi, veru hija kollu rivoluzzjoni hija ġib il-gwerer u telf ta' ħajjiet, però wieħed irid jifhem ukoll li x'wassal għaliha is-sitwazzjoni għalkemm tkun kwieta ma tfissirx li tkun tajba. Anka ċimiteri u kollu kunu kwieti, ġibiri ma tistax tajt l-affarijiet huma tajbin għax ikun hemm il-kwiet. Però il-fatturi li waslu huma għall-fatt illi hemm ħafna pajjiżi fejn il-gvernijiet il-presidenti tagħhom ilhom hemmhekk fil-poter ħafna snin. Hemm min ilu 20, 30, 40, l-iktar wieħed probabbli kienet fil-Libja. Fejn dawn saru reġim illi iktar ma beda jgħaddi żmien iktar kien hemm kontroll mill-pulizija u mill-forzi armati bil-nuqqas tal-libertajiet, tal-istampa, tal-freedom li titkellem, li wieħed jesprimi opinjoni, li jipprotesta, li dawn kienu miżmuma, però li ġara dal-aħħar, għax dawn minn dejjem kienu gvernijiet tajbin u gvernijiet żina. Li ġara dal-aħħar huwa li t-teknoloġija dik ngħidu l-globalization li inti wieħed jikkomunika wieħed ma ieħor permezz tal-internet. Il-fattur ukoll li għandek ħafna żgħażagħ li huma bla xogħol, li huma wkoll b'edukazzjoni tajba u wkoll il-fatt li għaddej minn żmien ikrah ekonomiku li jeħlif il-prezzijiet jolew u l-qatt jolew u dħul nieżel, allura ġab dawn kollha flimkien u sparkja. Ġifier bħal meta jkollok bomba jkollok ħafna ingredienti, daqsxejn ta' spark tisplodi. U hekk ġara fit-Tunes, ġara wkoll fl-Eġittu, però hemmhekk kellek għalkemm kien hemm it-telf tal-ħajjiet kien hemm eżodu fis-sens li mill-ewwel żaru jew inkellek mhux mill-ewwel ftit ġimgħat żaru min-nofs il-protagonisti il-leaders u allura kien hemm kambjament tal-gvern. Kellek it-tielet pajjiż li prova jagħmel l-istess li kien il-Libja u hemmhekk il-gvern żamm u beda jura ċertu ħruxija u jirreżisti din il-protesta. U li fil-fatt qiegħda tittawwal u tagħti speranza għal pajjiżi oħra fejn qed ikun hemm protesti bħalhom bħal Sirja, l-Baħrejn u l-Jemen u oħrajn li qed jgħidulek ismiss għandna żewġ modelli. Għandek dal-modell fejn wieħed iċedu malajr u jieħdu over. U li ħolja jtisma' jekk nirreżistu u nużaw ċertu forza u anka violenza u anka telf ta' ħajjiet, hemm speranza li aħna nibqgħu fil-poter. Ġifieri u għalhekk qed jiġri li qed jiġri l-Ewropa u l-Amerika indaħlet f'ċertu pajjiżi fl-ewwel tlieta u ma tantx qiegħda tindaħal fil-pajjiżi l-oħra. U allura qegħdin daqsxejn fi stalemate ikrah ħafna għaliex qed jintilfu ħafna ħajjiet tan-nies. Semmejt il-modelli u kif hemm pajjiżi oħra jisuq qed jikkupjaw. Dan iġibni għal punt li fl-Uganda pereżempju. Fi frar li għadda inti ġejt nominat biex tkun l-Osservatur Ewlieni ta' elezzjoni presidenzjali u parlamentari. L-ġimgħa l-oħra mort tippreżenta r-rapport jekk dwar dawn. Xi kienu riżvilupi? Ekko, l-istess suġġett għax aħna qed nitkellmu fuq demokrazija. Issa aħna morna hemmhekk b'missjoni tal-Unjoni Ewropea kont inċarġina u kellna 120 ruħ biex josservaw l-elezzjoni. Għax l-elezzjoni hija fattur importanti f'demokrazija. Jekk ikollok elezzjonijiet ħielsa, trasparenti u fiera, allura wieħed jispera li l-gvern ikollu leġittimità u ikun iktar ċivili u ma jkunx juża dik li tal-ħadid. Però fil-fatt li ġara kien li l-elezzjonijiet kellhom difetti kbar u l-oppożizzjoni ma kienx lesta li tipprepara ruħha li taċċetta r-riżultat tal-elezzjoni li tagħti maġġoranza assoluta lill-President Museveni li ilu hemmhekk mill-87-88 u illi jmorru l-qorti lanqas għaliex b'dawn marru fil-passat ma ħadux il-raġun, allura jridu jmorru għall-qorti ta' triq. Da' fil-fatt qed jagħmluh b'mod paċifiku għaliex qegħdin jimxu lej ix-xogħol biex ma jeħdux la bir-rota u laqqas bil-karozza tal-linja u meta allura b'forma ta' protesta il-gvern qed juża l-forzi kollha isawwathom, kien hemm sparar, kien hemm l-imwiet. U jiena kont f'dik il-ġimgħa qed nirrappreżenta dan ir-rapport dwar l-elezzjoni li qed isiru protesti fuqhom
fl-istess pajjiż, dwar ir-riżultat tagħhom. Dwar l-elezzjoni. U allura kienet hija okkażjoni importanti ħafna fejn nippruvaw aħna mill-Unjoni Ewropea dan ir-rapport li jkun mezz ta' dialogu. Da, fl-aħħar mill-aħħar dialoga. Li wieħed jirbaħ jew ieħor issa f'pajjiż bħal dan m'għandix ċans. Il-forzi ta' armati ittrenjati mill-Ewropew u mill-Amerikani bil-munizzjoni, bl-ajruplani, helikopters, trakkijiet, uniformijiet. M'hemmx bilanċ. Munizzjoni, m'hemmx bilanċ ta' xejn, l-oħrajn biċċazzok ta' siġra, eċetera. Jiġifieri jiena ltqajt mal-kap tal-Pulizija li ħadna bis-serjetà u għamilna l-oġġezzjonijiet tagħna, tħaddidna mal-kandidati kollha tal-kienu fl-elezzjonijiet, tkellimna wkoll mal-isfqijiet li interessati ħafna li jkun hemm il-paċi, tkellimna mal-organizzazzjonijiet non-governattivi, jiġifieri u anke mal-ambaxxaturi Ewropej f'dak il-pajjiż. U fl-aħħar iltqajt ukoll mal-President Museveni. Din ġibni pjuttost għall-aħħar mistoqsija. Il-President Museveni, il-bniedem li dwaru qed idur kollox, ilu issa ir-raba' terminu tiegħu, imma nimmaġina li huwa interessat ukoll jisma' il-veduti ta' osservaturi bħalma kontu. Billi aħna konna għax aħna tajna l-press conference sew tliet darbiet, l-ewwel meta llonċjajna l-missjoni. Mbagħad tajtu eżatt ftit qabel ma tħabbar ir-riżultat, meta bdejt nagħti d-difetti kollha li kien fl-elezzjonijiet, ġifieri presidenzjali u parlamentari, u mbagħad tajt press conference issa meta mort nippreżenta r-rapport lill-medja internazzjonali ġo Kampala. Allura b'sart li l-President ma kienx irid jarana kif il-fatt kien. Però bi ftit pressjoni mill-Unjoni Ewropea da batalija u rrid meeting miegħi. Jiena tista' mmorru nippreżentalu l-ktieb ma jiftħux, jieħu ritratt u l-istorja tispiċċa. Però ħaġa tal-iskantament, da laqani domna sija u kwart. Sija u kwart. Sija u kwart. Rrid ikun jaf x'inhu mal-punti kollha d-difetti li jiena sibt fil jew il-missjoni tagħna sabu fl-elezzjoni u jiena tomlu kollha. Waħda waħda rrid ukoll sintendi jiddefendihom jew inkella fejn jgħid isma' jiena fil-fatt ħareġ press release li qal li l-anomaliji li aħna sibna se jirranġhom. Jiena għatlu li l-Kummissjoni Ewropea ma kellix il-fiduċja tal-Oppożizzjoni allura problema kbira. Kummissjoni elettorali. Kummissjoni elettorali tal-Uganda li waqqafu stess. Ma kienu nistgħu, ma kellhom ħadd fiduċja u allura beda l-problema. Reġistru li ma kulħadd kienu jissuspetta minn hemm fih u minn ma hemmx fih. Nuqqas ta' identity cards, issa qed jiftaħar li sa jagħmlu wkoll bil-fingerprint digitali, ġifieri xi ħaġa li hija pożittiva. Tkellim fuq il-medja li kienet assolutament kollha favurih u ma tax spazju lill-Oppożizzjoni. Tkellim dwar il-flus li kienu bdew jingħataw ir-rigali li ngħataw qabel l-elezzjoni. Tkellim dwar il-forzi tiegħu li kienu xi ħaġa ta' intimidazzjoni kbira fil-villaġġi dawnna villaġġi fuq għar meta jaraw dak il-Pulizija jew jaraw helikopter jitwerru u jvutaw għall-President. Tkellem fuq distanzi twal. Jiġifieri tkellem dal-punti kollha wieħed wieħed. Ħagost li tkellem fuq Malta semmi li l-Prim Ministru Mintoff u l-President Tabone u l-fatt kien jaf ukoll li l-Maltin kienu anke fl-Uganda internati, jiġifieri kien informat meta jiena għatlu l-Malta ma kienx jaf minn qabel. Ġifieri jiena nara li dan kien meeting pożittiv ħafna u nispera kif fil-fatt wieħed, però waħda sintendi aħna mill-Unjoni Ewropea seru naraw li jżomm kelmtu, illi da se jiltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni u mhux jibqa' jarrestawh u jsawtuh u jiġri dawn l-inċidenti li huma koroħ biex jippruvaw jikkooperaw. U jekk ikun hemm ir-riformi meħtieġa, jien naħseb illi l-Uganda huwa pajjiż li qiegħed jikber fil-ekonomija tiegħu u jekk ikun hemm ma jkunx hemm dan l-istorbju u dawn l-irvellijiet u jaħdmu flimkien, però rrid ikun hemm demokrazija vera. Fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm il-libertajiet li wieħed jistenna. Hemm ċertu libertajiet, però hemm improvements isir. Nisperaw li wara dan il-meeting nisperaw li nisimgħu issa ikun pożittiv. Ħassa li kontinent bħal huwa l-Afrika jinsab di situazzjoni meta huwa kontinent li għandu ħafna xoffri. Interessanti il-programm, ma il-ħin passwatu jħarbinna. Nirringrazzja l-Professur Edward Cicluna. Grazie, nirringrazzja l-kom telespettaturi. Appuntament ma'kom u mal-Professur Edward Cicluna għal-bħallum ġimgħa għal-programm ieħor l-MBP Wint. Sadakinhar, inselmilkom, nawguralkom is-slim u s-saħħa.